Il-pubbliku jistenna li d-dipartimenti tal-gvern li minnhom jinqeda jaħdmu bħala tim sabiex kulħadd jirċievi l-aħjar servizz possibbli mingħajr dewmien. Sostna dan il-kummissarju responsabbli mis-simplifikazzjoni u t-tnaqqis tal-burokrazija, Anthony Agius De Celis. Huwa kienet jitkellem fil-Parlament waqt id-diskussjoni dwar rapport imħejji mis-Segretarju Permanenti Ewlieni fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar miżuri li jgħinu biex tonqos il-burokrazija. Anthony Agius De Celis spjega kif il-mira tal-Gvern hija li d-dipartimenti tal-Gvern jieqfu joperaw fuq l-istil magħruf bħala silo approach u jeqilbu għal data sharing. B'dan il-mod il-pubbliku ma jintalabx dettalji żejda li jkun diġà ta' f'dipartiment ieħor tal-Gvern. Agius De Celis sostna li l-Gvern jirrikonoxxi li l-ħaddiema fis-servizz pubbliku qed jagħtu servizz importanti f'pajjiżna. Spjega kif dan il-Gvern irid jagħti lil dawn il-ħaddiema l-ispazju biex jersqu l-quddiem bl-idejat tagħhom favur it-tibdil neċessarju. Agius De Celis sostna li s-servizz pubbliku huwa vitali biex pajjiżna jibqa' kompetittiv u spjega kif is-suġġerimenti mingħand is-soċjetà ċivili huma l-ossiġnu ta' dan il-Gvern li għall-ewwel darba qabad it-triq lejn it-tnaqqis tal-burokrazija f'pajjiżna.